Pożittività u mużika mill-aqwa. Din se tkun l-atmosfera fis-sebgħa u fit-tmienja ta' Awwissu li ġej waqt il-21 edizzjoni tal-Għaxaq Music Festival. Fost l-artisti lokali li se jieħdu sehem f'dan il-festival hemm Tribali, Sterjotipi, The Travelers u Xarulú. Waqt it-tnedija ta' dan il-festival, il-Ministru għall-Kultura Josè Herrera qal kif il-Gvern huwa kommess li jkompli jgħin lill-artisti Maltin anke permezz ta' festivals li jservu ta' pjattaforma mużikali. Is-Segretarju Ġenerali tal-għaqda Mużikali Santa Marija ta' Ħal Għaxaq, Agius, qal li dan il-festival isir ukoll bl-għajnuna ta' qatt ta' volontiera. Hija tip ta' attività fejn inti titħaddem is-sistema ta' volontarjat tiegħek fil-volontiera kollha ta' diversi, kapaċitajiet diversi qed jidħlu biex jorganizzaw mill-bidu sal-aħħar dan il-festival. L-artisti minn Tribali u The Travelers qalu li jinsabu onorati li se jieħdu sehem f'dan il-festival. Huma qalu wkoll kif permezz ta' dan il-festival li huwa organizzat flimkien mal-Kunsill Malti għall-Arti u l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu qed juru x-xogħol tagħhom wara l-pandemija.